Paċi magħkom l-aħwa. Nistinkom biex inkomu bil-wifqa u bħala talba ta' riflessjoni tagħna llum nixtieq li flimkien nitolbu talba lill-Ispirtu Santu illi qassamnilkom ngħidula tal-Veni Creator, hija talba lill-Knisja titlobha diversi drabi fil-ħajja tagħha biex nitolbu l-Ispirtu Santu jinżel fuqna. Ħuduha magħkom tistgħu tkun parti mit-talb tagħkom ukoll fil-ħajja ta' kuljum. Fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Ejjew minn qalbna ġenwinament u b'vuċi soda nitolbu l-Mulej jagħtina d-don tal-Ispiritu tiegħu billi flimkien nitolbu. Ħalliq ta' kollox ejja, o Spiritu żul ruħna, bil-grazzja tiegħek fawwar il-qlub maħluqa minnek. Int difensur u faraġ, id-don ta' Alla loli. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int turi l-qawwa ta' Alla bis-seba' doni tiegħek. Int mill-Missier imwiegħed biex tagħti l-kliem lil fomna. Mexxina fid-dawl tiegħek, f'imħabbtek imla l-qalbna. Bil-qawwa tiegħek wettaq il-ġisem dajjef tagħna. Biet minn fostna l-għadu, fis-sliem għal dejjem solna. Jekk int qudiemna timxi, neħilsu minn kull denim. Kun fina u bid-don tiegħek narfu l-missier u l-iben u nemmnu fidi sieħa li jent l-Ispirtu tagħhom. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Giuseppe u San Franġisk. Ġib il-qiegħ eżisti. Il-Vanġilu magħkom fejn qiegħed? Fejn? Ma ġibtux intom? Magħkom. Għandna bżonn ħafna llum. Tajjeb. Is-Santa firmajtuha? Ħadtuh dak il-commitment mal-Mulej nafda fik? Proset. Mela, illum sejrin nerġu naqraw din is-silta li ilna naqraw matul dawn it-tliet ijiem, imma ħajkunna naqraw oħrajn, ġifieri ħadduh f'idejkom. Ejja nsibu Sammar mill-ġdid, chapter 4, verse 35. Issa suppost rajtu, għanbina għandu madarax page 29, imma l-Bibja mhux bil-pages, tinsewx, bil-kapitlu bil-vrus, ma sabiħ insiru midħla tal-kelma eżistijaj. Ħanerġu naqraw bis-silta u ħanifqu fuq aspett u mbagħad ħanaqraw oħra eżatt warajha u tifhmu dak li sejjer naqsam magħkom illum. Dakinhar x'insar fil-għaxija għalilhom. Ejjew naqsmu għax-xagħaq ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dajsa. U marru miegħu dajjes oħra. U qam rifnu kbir, u l-mewġ beda tila l-ġo dajsa, hekk li kienet ġa bdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqed fuq l-imħadda. Qajmuha qalulu, Mallem, dan jissu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam ordna lir-rieħ u qal lill-baħar, iskot, biżżejjed. Ir-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom dan biża' kollu għaliex mela m'għandkomx fidi. U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu xulxin dan minnu mela bis-saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Tix mistoqsijiet. Ġesu bis-sikket ir-riħ u l-baħar. Hello? Bisikidhom. Bil-kelma tiegħu. Allu skut. Ftakruha bil-kelma.
Għaddi tieni mistoqsija għalikom. Dawna ftakru xedna l-bieraħ, ġew fil-maltempata għaliex jobdew minn Ġesu, vera? Għallhom qasmu naħa l-oħra, dak ixralhom. Issa tieni mistoqsija hija din. Kieku Ġesu jerġa' jgħidlek biex tagħmilha din il-ħaġa, tagħmilha? Jiġifieri kieku Ġesu kellu jerġa' jiġi jgħidlek ejja qsam daqsxejn naħa l-oħra. Kieku x'tagħmel? Ġifieri inti tagħmilha kieku. Kemm inti brava. Jiena naħsibha darbtejn. Jekk jerġa' jgħidli qsam in-naħa l-oħra inti ġi għax ibaw x'għada. Meta jgħidlek hu biex tagħmilha, issa ftakru din mistoqsija li għedtilkom. Issa nixtieqkom, sibu daqsxejn il-Vanġelu. Morru chapter 6. Sibu chapter 6. U sibu verse 45. Sibtuh? Chapter 6, verse 45. Biex inħaffu page 43. Naqraw silta oħra. Minnu fih, qegħdin miegħi? Vers 45 isma. Minnu fih ġar id-dixxipli tiraw. Jittiraw fuq id-dajsa u jmorru ġej l-inkwiet. It-tieni darba. Dan Ġesu ħaleb, kedda waħda mhix biżejjed fil-ħajja. Dik kienet chapter 4. Chapter 6 kellu l-wiġvili illi jgħidilhom irġgħu morru naħa l-oħra, guys, isna konna xi ħaġa l aħħar darba li għamilniha din. Irġi naħa l-oħra. Minnu fih ġar id-dixxipli tihom di darba ġalhom, Mhux qalilhom ġalhom, ta' bil-fors kienet din. Jitilqu fuq id-dajsa u jmorru xatt ieħor qablu. Lejn Betsajda sakemm huwa jibgħat in-nies. Wara li semmilhom u ħallihom tela fuq l-għoljiet biex jiklhom. Mela d-darba ma marx magħhom fuq id-dajsa. Donnhom l-affarijiet minn ġo taġel from bed to worse. X'kien sar fil-għaxija? Tiftakruh dak kliem kollu li għedna dal-jumejn minnu fih, ħallew in-nies waħedhom fil-għaxija, naqsmu n-naħa l-oħra. Qed tinutaw l-istorja tirripeti ruħha? X'insar fil-għaxija, d-dajsa kienet għadha f'nofs u waħdu dejjem sejf għal jgħidilku Ġesu, jew fil-papparijiet bil-kalma, jew fuq l-art u aħna fil-maltet. Imma donni jiġbini għalih, mhux hekk inħossuna xi kuntant. Kif rom jitħabtu u jaqtfu għax kellhom ir-riħ għal wiċċhom f'nofs l-ilma bħal-aħħar darba reġeġġi u r-riħ kontrihom. Terġa' tirrepeti ruħha l-istorja. Għal xi raba sara ta' bil-lejl mar in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u ried jgħaddihom. Donnu pika magħhom. Laqas jaqaf jara x'għandhom bżonn ta' ħajibqa' dej. Huma rawh miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantasma. U qabdu jgħidu għax il-kol tbeżżaw kif rawh, ġifieri fil-Maltem tom xokk dan issa. Iżda hu minnu fih kellimhom. Għamlu l-qalb. Jiena hu tibżaw xejn. Imbagħad tela' ħdejhom fid-dajsa u r-riħ waqaf. Kif waqaf ir-riħ id-darba? X'għamel biex waqaf ir-riħ issa? Tela. L-ewwel darba ir-riħ jiskot bil-kelma tiegħu, vera? It-tieni darba ir-riħ jiskot bil-preżenza tiegħu. U propju llum nixtieq neħklu ftit fil-fond daqsxejn. Fuq dawn iż-żewġ modi kif Ġesu jsikket il-maltempati tal-ħajja. Ftakruha kelma u
Meta daw taqduhom f'daqqa x'inhi l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħkom? Il-quddies, xi ħadd qal. Tinnutaw li l-qudiesa l-ewwel parti tagħha hija il-kelma u t-tieni parti hija l-preżenza, it-tqarbin. U nixtieq inżommu dawn iż-żewġ ġrajiet li huma kważi l-istess. Li rridu naqsmu għan-naħa l-oħra għall-vjaġġ tal-ħajja tagħna, mixjin wara Ġesu, tagħmel ħażin u taqlaqha, insomma x'bajn ngħidu l-affarijiet. Imma Ġesu se jidħol f'dan kollu bil-qawwa tal-kelma tiegħu u bil-qawwa tal-preżenza tiegħu. Li din hija l-quddiesa. Il-qawwa tal-kelma tagħna u l-qawwa tal-Eukaristija. U llum mhux kien inkonfu daw iż-żewġ qawwiet, daw iż-żewġ preżenzi ta' Ġesu. Il-qawwa tal-kelma tiegħu is-sikret il-maltempati u l-qawwa tal-Eukaristija. Ma l ħaġa nixtieq ngħidilkom li dawn it-tnejn verament huma l-qalba tal-quddiesa. Xi drabi aħna u nixtieq li nagħmlu mixja ta' fidi u nimmaturaw. Il-quddiesa rbatniha biss ma' tqarbin. Imma ma rbatnijiex ma' smigħ tal-kelma. Il-Knisja tallimna li aħna fuq l-altar hawn żewġ altari. Tafu li huma? Dan l-altar tal-kelma u dak l-altar tal-Eukaristija. U xi drabi innutaw kemm ta' xi ħadd jgħidlek sa x'in nista' nidħol fader tar tal-quddies biex il-quddiesa tobli. Kolli għad titni żbrana aħra ma tiġux teqsolni dawn l-affarijiet. Issa għandha xi expiry date meta ħadd iskadilek. Hija sħiħa eżisti. Jekk tlift il-kelma tlift ħafna. Daqs kieku tlift l-Eukaristija. Anka dan iż-żmien li għaddejna minnu tal-pandemija, pereżempju. L-inkwitta ħafna s-seta kien li ma jistgħux jitqarbu. Imma nkwitajna li ma jistgħux nisimgħu l-kelma. Għax il-kelma hija importanti daqs l-Eukaristija. U jekk ma kenniex iċ-ċans inċelebraw l-Eukaristija minħabba lockdowns u ma nafx jekk kollu li għaddejjin u għaddejna minnu u naraw se ngħaddu. Imma stajna investejna aktar fil-qawwa tal-kelma fil-ħajja tagħna. Għaliex Ġesu bil-kelma sikret il-maltempata u bil-preżenza l-Eukaristija tnejn huma flimkien. Però għandna bżonn eżistijej nikbru f'din il-mentalità li aħna bħala dixxipli ta' Ġesu għandna bżonn kemm il-kelma kemm l-Eukaristija u l-quddiesa għandna bżonna b'mod sħiħ, nożżuhom minn daqs. Darba minnhom Sant Agustin kien qaddis lex fil-bidu tal-Knisja f'raba' seklu. Lill-insara qalilhom intom tagħmlu plejtu jekk taqa' farka ostja mal-art u tagħmlu sew. Għax hija l-ġisem ta' Ġesu. Imma tant kelma tagħna li tibqa' għaddejja laqas nagħtu kasa ma tagħmlux plejtu fuq hekk. Naħseb dak li Sant Agustin tant snilu fis-seklu 4 xi 1600 sena wara reġgħna bżonn nisimgħu. Jekk taqa' l-Eukaristija nagħmlu plejtu u nagħmlu sew. Imma tant kelma tagħna għamlu daqsxejn eżatt u dan ngħidu għalija ta' mxalkom. Ma kunu onesti, meta tħorġ barra mill-quddiesa, kemm tibqgħu tiftakru x'kien il-Vanġelu? Kieku kellna nagħmlu vox pop. Anke daw il-priet kida. Kemm ħad tiftakru milli qed ftit li xejn. Mhux ħan inkwita. Għax il-kelma tagħna tħalli l-frott minfatu. Però irrealizzaw kemm xi drabi aħna tibqa' għaddejja u ma nagħtux każ. Irridu daqskemm nistmaw it-tqarbin, nistmaw il-kelma. Għalhekk matul dawn l-eżerċizzjiet nagħtikom il-kelma f'idejkom. Tmissawha intom. Ħafna drabi tiġi pritkata lilkom, ma taqrawix intkom. Eżistijek. Imma għandna bżonn bħala nsara li nikbru b'dan il-mod. U nixtieq nurikom din il-qawwa tal-kelma u l-preżenza ta' Ġesu flimkien. X'kapaċi jagħmlu fil-ħajja tagħna. Rajna diġà kif wafqu l-maltempata, kelma u preżenza. Aqdu l-Vanġelu erġa'. Dejjem qed nibnu fuq San Mark, morru chapter 1, vers 41. Biex ngħinkom, il-Bibja ma nsibux bil-pages, imma sakemm nidraw nagħmlu hekk. Page 13, okay? San Mark, chapter 1, vers 41. Għandna ġrajja ta' wieħed raġel Lebrus kien il-Vanġelu li smajna qabel ma bdejna r-randan. Ħanibdew minn vers 40. Resaq fuq wieħed Lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet għal-kubtejh qudiemhom qallu jekk trid tista' tfejjaqni.
Imqanqal mill-ħniena Ġesu mettidu fuqu, messu u qallu irrid kun imnaddaf u minnu fih il-lebra marritlu u ġismu iddaf. Dan ir-raġel biex fih. Bil-kelma irrid kun imnaddaf u bil-preżenza poġġa jdih fuqu u messu. Araw il-kelma u l-preżenza ta' Ġesu iġġib il-fejqan fil-ħajja tagħna. Ejja mmorru daqsxejn l-istess ħaġa sa' Mark chapter 6, verse 53. Okay? Page 44. Wara li qasmu, verse 53. Wara li qasmu għan-naħa l-oħra, di oħra, taqsam għan-naħa l-oħra. Waslu l-art f'Ġennet Saret u rabtu d-dajsa max-xatt. Niżlu mid-dajsa u n-nies minnu fiha l-fuq u marru jiġru ma' dawk l-inħawi kollha. U bdew iġorru l-morda fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu li qiegħed il-preżenza. Kull fejn kien jidħol fil-rula, bliet jew kampanja kienu jqiegħdu l-morda fil-pjazzezz u jitolbuh iħallihom imissu mqal it-tar fil-mantar. U daw kollha li kienu imissuh kienu jfiequ. Kif imissu mal-preżenza ta' Ġesu, eżistijej jfiequ. U qegħdin naraw hekk din qawwa tal-kelma u l-preżenza ta' Ġesu li tista' tfejjaqna fil-ħajja tagħna. Għaliex ċerti maltempati mhumiex biss il-maltempati li ngħaddu minnhom. Ma ċerti maltempati huma weġġat li nġorru fiż-żmien, fil-qalb tagħna, fiż-żwieġ, fil-familja, weġġat fil-Knisja, weġġat fis-soċjetà. U għandna bżonn għalhekk nhar il-ġimgħa se nitolbu għall-fejqan ħanmissu mal-preżenza Ewkaristika ta' Ġesu, dalli qed nippritkaw ħan nixtuh. Bħalissa qed nisimgħu l-kelma, nhar il-ġimgħa ħan niffokaw fuq il-preżenza tal-Ewkaristija tiegħu u ħan nitolbu l-qawwa tiegħu li tfejjaqna fil-ħajja tagħna. Però ħa naraw ftit daqsxejn eżistijej kif aħna nistgħu din il-qawwa ta' Kristu bil-kelma tiegħu li jissikket, kif aħna nistgħu nespodu ruħna, nitalmu aħjar eżistijej, primarjament nitolbu bil-kelma tagħna. Għandna nistgħu nitolbu diversi modi. Però għandna bżonn niggibru nitalmu u konvint li ġieli smajtu forsi tagħmluha imma nistgħu napprofondaw aktar illi nitolbu bil-kelma tagħna. Għax din kelma għandha qawwa. Nistgħu nitolbu bir-rużarju jiena nitolbu kuljum. Jekk jista' jkun 20 posta, rikorjajtu fuq CDs, sibu fuq YouTube, tistgħu nitolbu mejjex intridu. Anke meta kun riqed, tistgħu nitolbu xorta, semma dejjem. Nistgħu nitolbu b'talb ta' santi, ma tajbin, xi ħażin. Però xejn ma jieħu post it-talb il-kelma tagħlla eżistijej. Għandna bżonn nikbru f'din il-ħaġa. U nixtieq nipproponilkom metodu żgħir kif nistgħu nitolbu bil-kelma tagħlla. L-ewwel ħaġa importanti li jkollkom Bibja. Jekk xi ħadd minnkom ma tkunx Bibja d-dar, beg borrow or steal imma ra jkollkom waħda. Ittalbuha, isirquha, araw x'tagħmlu, istilkom jekk tisirquha tixri ħabs nara commenti, ma tafx. Barruċċali jgħidlek. Imma utikom oħra mbagħad għax dik joħdulkom ma jdaħlukomx biha. Imma araw li jkollkom kelma tagħlla. Xi drabi jeżistijej, għandna fil-kasa qbad il-vażul tal-kristalli għandek id-dar li tiftak il-kunjata u eħles minnu. Qabel ma teħles minnha, u mur biha u ixri Bibja. Għadha kif ġiet stampata l-5 edizzjoni tal-Bibja minn ma jafx. Pulita u sabiħa. L-ebda parruċċant fil-parruċċa m'għandu jkun nies mill-kelma tagħna. Isni jkollna l-kelma. U anke l-kelma tagħna fid-djar tagħna mhix posta f'librerija. Għax din mhix kelma ta' bniedem ta' Alla. Mela oħolqu spazju żgħir fid-dar. Jiftħu l-Bibja ħalluha hemmhekk miftuħa. Ixellu xjama żgħira, poġġu l-kurċifiss, statwa tal-Madonna. Ġbija tal-Qaddisin, titulara Zistaku, l-Annunzjata, fil-parroċċja.
Imma araw li l-kelma tkun hemm, min jiġi għandkom jgħid dawn insara, il-kelma qiegħda fiċ-ċentru tal-ħajja tagħhom. Eżisti. U anke lilkom tfakkarkom, il-Bibja ma toħroġix mill-librerija, mhijiex kelma ta' bniedem. Hija kelma li għandha ċentru fid-dar tagħna. Mela araw li konna l-kelma. Imbagħad. Sibda xejn ftit biex titlob. Diktar żewġ affarijiet li għandek bżonn huma ħin u post. Għaliex meta tkun ħad titlob il-ħin kollu jitlaq. Meta tiddeċidi ħad titlob kollox, il-kelma tibda timbaħ, il-mowbal jibda jdoq, il-mara jinqalala kollox, ir-raġel jibda jeqret għall-ikel, it-tfal iridu hekk, il-maċin tmurlek, il-mekkanik ġi, il-kompjuter deħli dak li kollox jiġri meta ħad titlob, dak il-ħin ħala kollox. Aġralkom hekk dak il-ħin. Kif ħadd ingħaqad molla kollox jinqala. Għamel ħin eżisti. U post fejn itolbu, spazju żgħir. Imbagħad nissuġġerilkom, tajninkom it-talba llum tal-Veni Creator. Qabel ma titlob il-Bibja taqra biċċa minnha, itlob lill-Ispiritu Santu. Din hija talba lill-Ispiritu Santu li jista' jtik id-dawl biex dak li ħataqra itukun qawwa li tifhmu. Għaliex aħna ma nifhmux bil-qawwa tagħna, imma bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddies. Wara titlob. Illum għandna diversi modi. Minn minnkom pereżempju għandu l-qari tal-Qudies ta' kuljum. Jew b'xi librek li tistgħu tixtru €2 fix-xahar, xejn ta' barra minn hawn. Jew permezz tal-internet, jew permezz tal-mobile, għandna diversi aċċessi jew il-messalin. Imma nistgħu naqbdu l-qari tal-ġurnata tal-Qudiesa u tgħid jien ħanitlob l-Ispiritu Santu u se naqrah. Se naqrah, id-dedika kwarta għal dan li għednilek. Tistgħu intom żewġin tagħmlu flimkien. Eżisti. Se naqra silta mill-kelma tagħna. Meta taqra tippruvax tifhem kollox. Immara xi tolqot il-qalbek. Għax għalhekk ikellem il-qalb. Il-kelma tagħna mhix indirizzata għal moħħ, is-salmista jgħid jiena ħżint kelmtek f'qalbi. Hawn it-tabernaklu tal-kelma, it-tabernaklu tal-Ewkaristija qiegħed hemm, imma t-tabernaklu tal-kelma qiegħed hawn. Il-kelma naħżnuha f'qalbna. Ara x'kelma qed tolqot il-qalbek u dik hija kelma ta' Ġesu għalik. Mela mhux importanti li tifhem kollox, importanti tara x'qed jolqtok. U fuq dak li jolqtok mela aqra, isma' dak li qed jolqtok. It-tielet ħaġa, tkellem ma' Ġesu dwar il-kelma li qed tolqtok. Laqtitni din mulej, għaliex laqtitni? Xi trid tgħid biha fil-ħajja tiegħi? X'messaġġ qed tipprova twassal Ġesu? U eżistijej, niggarantilkom kif bdewtu b'dan il-mod, il-kelma tagħha tibda ddawwal bil-mod il-ħajja tagħkom. Trid idduqha biex tkun tagħmel l-esperjenza. Ir-raba, isma' aqra, isma' f'qalbek, tkellem ma' Ġesu, ir-raba qobdi. Dak li laqtek għamlu għaliex fih ħadd esperjenza grazzja kbira. Jekk ħaġa laqtitek fil-Bibja, jekk qed taqra u laqtitek il-kelma aħfer, aħfer. Għaliex dak li Alla jgħid jagħmel. Il-kelma tiegħu għandha qawwa li dak li jgħid ittik il-grazzja tagħmilha fik. Meta l-mulej jolqotna b'kelma għaliex irid jagħmilha fina hu dak li għamilna nsara li nħallu l-Ġesu jaħdem fina bil-qawwa tiegħu, bil-grazzja tiegħu. Meta nisimgħu kelmtu u tolqot il-qalb tagħna jgħidlu mulej issa din għamilha inti fija. Ħanubdik dak li qed li se nagħmlu. Meta il-Madonna fid-diġ ta' Kana ħadet il-waiters għand l-Apostli biex Ġesu bidel il-ma fl-imbit. Il-Madonna x'qaltilhom? Għamlu u Ġesu x'qallhom il-waiters? Imlow u mbagħad iżgħat wara tafu x'qallhom? Morru f'liema ħin sar il-miraklu. Huma jqasmu meta bdew. Kieku noqogħdu ngħidu waw kemm hu sabiħa laqtitni din il-ħaġa u qed hekk ħani għax ma ħajtbiddel f'ħajtek. Tiftakru tkattir tal-ħobs? Dawk il-5 ħobżiet u żewġ kutiet. Tom van ħobs biex iqasmuh? Le, meta tkattru?
Meta bdew qasmu, jien nimmaġinhom tal-bliħ kienet bum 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 jibbaqa' bżejġi. Ma propju eżistijej, ħafna minna niġu l-Knisja u ma nitbitlux. Kun onest. Kemm jien qed tixi Knisja u fiex biddilt fajtek? Għaliex ħafna drabi nisimgħu l-kelma tagħna. Imma ma nobduwiex u l-mirakli jiġru meta tobdi. Mhux wow, kemm laqtitni, kemm nisabiħa, meta nagħmilha. Il-Madonna lek għaltilhom għamlu dak li jgħidulkom hu, ma għaltilhomx uqgħodu simgħu x'għandu xi jgħidilkom, ma tiddeċidu ħasbuha. Il-miraklu qatt ma kien jiġri. We miss a lot of miracles because we don't obey God's word. Ma narawx ħafna frott anke fil-Knisja tal-qawwa ta' Ġesu għaliex aħna noqogħdu niddiskutu, noqogħdu naħsbu, nitkellmu bejnietna u ma nobduwix. Min jobdi l-kelma tagħha jara l-mirakli tagħha. Eżistijej. Dan hu sigriet kbir. Sigriet kbir. Jekk aħna ma nobdux il-kelma, il-mirakli tagħha ma narawhomx f'ħajjitna. U din essenzjali. Tistenniex li tifhem kollox biex tobdi dak li Ġesu jgħidlek. Inti meta t-tabib jagħtik mediċina. Taħdem fik għaliex tifhem kif taħdem jew għax toħodha. Hello? Għax toħodha, għax tobdih mela. Issa immaġina t-tabib jgħidlek ara għandek dil-marda u dil-mediċina meta toħodha tagħmellek hekk u tfejqek hekk, tgħidlu thank you ta' issa x'naf. Ma noħodix, għax naf, ħanfil. Jekk ma toħodix, ma tobdiex, tista' mhux tkun tafa għax kollu għal u tminnek iġrilna, nafu l-kelma tagħha imma kollu għal għax mhux kemm taf, kemm tobdi. It-tabib tista' ma tkunx tifhem akka fil-mediċina u toħodha u tfejqek mingħajr ma tifhem kif taħdem. ħafna drabi aħna jridu nifhmu kollox qabel ma nagħmlu pass fil-ħajja. Ħajdilkom ħaġa guys, jiena napplika l-ħajti. Nilkom bl-Ingliż għax ixtin faċli. Too much analysis brings paralysis. Min joqgħod janalizza kollox f'ħajtu qatt ma jagħmel il-pass jiġi paralizzat. Il-Malti jgħid ism id-darba waħda hawn min ma jaqta' qatt. Mhux għax ma jaqta' xejn is-super five ma jaqta' xejn f'ħajtu. Dejjem itellaw jinniżel, u hekk ħajmut, itellaw jinniżel u fl-aħħar nisluh. Għax beda jisluh hekk jagħmel, nisluh huma eżistijej. Però għandna bżonn jekk ma nagħmlux il-pass tar-riskju li nobdu l-kelma tal-fidi, il-mirakli ma narawhomx ħajja. Biex nurikom dan, għabdu l-istess Evanġelu ta' San Mark li għandkom fidejkom, sibu chapter 10, ittilkom lilhom ħadduru, verse 46. Pero nixtieqkom vera, jekk ma tieħdu xejn dawn l-eżerċizzi tiggustaw il-kelma. Jiena nitlaq minn hawn imma diħa tibqa' magħkom. Ħanaqraw ġrajja ta' miraklu partikolari. Ta' ċertu Bartilmew, l-aħħar miraklu Ġesu jagħmel fil-Evanġelu ta' San Mark qabel ma jmur għall-Passjoni. U waslu Ġeriko, page 73. Okay, għandna ma sabiex. Mark 10:46. Page 73. U waslu Ġeriko. U ħireġ minn Ġeriko fl-imkien ma' d-disċipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies kien hemm wieħed tal-laqama jismu Bartilmew, Bintimew, bil-qiegħda mal-ġeb ta' triq. Dan meta sama li kien Ġesu ta' Nazaret qabad jgħid Ġesu bin David ikollok nina minni. Kien hemm ħafna li ddew jgħidu miegħu biex jiskot imma hu beda jgħid aktar. Bin David ikollok nina minni. Ġesu waqaf u qal sejħu. Huma sejħu l-ama u qalulu għamel il-qalb qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuq qabes fuq riġlejh u maħdejn Ġesu. U Ġesu kelmu qallu xi trid nagħmillek li nerġa' nara Rabbuni. Wiġbu dak l-aqma, mur għallu Ġesu, il-fidi tiegħek fejjedek, u minnu fih reġa' beda jara u baqa' miexi fit-triq. Dan il-fidi tiegħu fejn ħarġet meta Ġesu qal il-fidi tiegħek fejjedek.
Meta Ġesu għajatlu, għallu sejħulu. Tafu x'għamel? X'neħħa minn fuqu? Il-mantar. Il-mantar tafu x'kien? Il-mantar kien is-social service dak iż-żmien. Jiġifieri jagħtik id-dritt li tittallab li inti m'intix fejk. Jiena l-kunvent jiġu diversi nies li jħabtu ta' m'għandix taqsam mhux ngħidilkom hekk illi jħut minnhom kollu vera bżonn, imma minnhom le. Minħabba li nkun inħabs jiġi daqsxejn min jilgħabni ftit. U ċili jiġi minn biex vera jkollu bżonn. Darba niftakar xi wieħed qalli fader qalli inti tgħin ħafna nies il-ħabs nixtieq sabiex tgħinni għaliex sibt ġob ġdid m'għandix fejn noqgħod, m'għandix biex inħallas xejn. Qalli u inti żgur ma tridx tara li miksur ma tfajla, issa sibt xogħol għandi bżonn uniformi tista' tħallas siri qed lumna lele kollha. Qed li għal ħanamlu hekk, kejn tista' li mallem jibgħat li jittra bil-press tal-uniformi, jien għandi l-kuntatti tiegħi mal-pulizija kemm jivverifikaw li ta' u mbagħad nibgħatu għalikum ma ngħidilek permezz tagħhom. Serraħ raqsek fader qalli qatt ma reġgħu ġilura liha. Kienet gidba. Imma maġna tkun vera. Dana kellu l-mantar kien il-garanzija li qed jittallab għandu raġun. Dan tafu x'għamel kif Ġesu se jaħdu. Qabad neħħieħ. Dak ta' fidi. Ġesu qallu l-ħajfejqu. Ivew le. Le, ma biex ħajfejqu. Kon ma għalhom sejħulu. Forsi tgħidlu ħaj, x'għandek bżonn ħajfejq tajjaqli. Imma dan għamel azzjoni. Il-fidi mhix ħass emozzjoni. Faith is action. Eżistijie. Dan il-mantar neħtieħ. Kieku Ġesu ma fejqux lampa stampa kien jibqa' dan. Għamu mar, għallilhom sejħulu u mar. Mingħajr ma jaf se jagħmel. Meta Pietru beda mixi fuq l-ilma l-istess ħaġa, ħanimxi, imxi. Jekk ma tagħmilx il-pass, ma jiġri xejn eżistijie. Ħafna drabi aħna nibqgħu hekk, nisimgħu l-kelma ma nibqgħu komdi mingħajr qatt ma nagħmlu l-pass tal-fidi. Il-fidi mhix xi ħaġa intellettwali. Hawn eżistijie. Imma r-riskju. Jiena ma kamart il-kunvent għandi faith is risk. Inwaħħal hemm għal il-patrijiet meta jgħidu qudiem kamarti jiftakru li aħna biex nagħmlu rridu nirriskjaw, mhux inkunu komdi fil-ħajja. Hemmhekk tara l-mirakli tagħna. Meta tirriskja. Meta tobdi dak li qed jgħid, mhux bil-forsa x'tifhem dak li qed jgħid. Dan ma kienx jaf Ġesu se jagħmel, qallu ejja u mar. Qallu l-fidi tiegħek fejqitek, x'fidi l-azzjoni li Ġesu raħ jagħmel eżisti. Il-kelma li tolqtok jekk tittara l-frott obdija mhux tirraġuna. Il-ħames ħaġa mbagħad din il-kelma noqsmuha moħrajn. Għax bekk tikber il-fidi bejnietna. Naqsam l-esperjenza x'kienet ta' dil-kelma, id-dar, fil-familja, fiż-żwieġ, fuq ix-xogħol, fil-knisja, f'komunità żgħira bejnietna. Din il-kelma meta nbdew nitolbu fiha eżisti tinbet fina bil-mod il-mod. Iktar ma nitolbu l-kelma tagħna u nsiru nafuha, narfu Ġesu vera minnu. Illum eżisti il-Kristu sfortunatament diversi persuni mhux Alla ħalaq lilna fix-xbija tiegħu, mhux dik li pritkaw, imma aħna qed noħolqu l-Alla fix-xbija tagħna. Qed noħolqu Ġesu Kristu li joġob lilna, mhux Ġesu Kristu fil-verità. U Ġesu fil-verità u dak li nsibu fil-Vanġelu, mhux Ġesu ieħor. Ġesu ieħor. Jien meta jiġi xi ħadd jgħidli u inti taħseb li Ġesu, inti taħseb li int, naħseb li Ġesu kien, ara l-kelma tagħna xtejt qalbi. Ara x'taħseb int, mhux naħseb jien. Il-kelma xtejt. Il-verità hawnhekk. Meta aħna m'aħniex metla tal-kelma, ibellawna li rridu. Eżistijaj, kulħadd jgħid tiegħu hekk sirna. Imma aħna hawn dawn il-pedament, din il-plata. Eżistijaj. Meta nitolbu bil-kelma, nibdew nħossu li għandna relazzjoni ħajja ma' Ġesu. Għax Ġesu għalilna nixtieq isimgħu leħin u tibda tisma' l-leħin tiegħu permezz tal-kelma. Il-kelma meta titlob biha tibda turik il-verità, mhux l-opinjoni. Illum il-ġurnata li importanti l-opinjoni, kif taħsibha int, kif naħsibha jien, ma naqblux bejnietna u kulħadd jgħix ħajtu. End of story. Bla dis-sistema ħan nispiċċjaw, ma nistgħux ngħixu aktar flimkien. Jekk qegħdin ħamsa d-dar, kulħadd kif jifhimha hu. Imqarf li kell sirna hekk, titsajjara 5 min nies. Għal 5, għax dik ma tkolx dik ma sajra 5 kif 5 d-dar.
Imma ġifieri, meta ma hemm xi ħaġa li taqadna, sparpaljati. L-istess ħaġa eżistiej. Jiena kemm iddispjaċini meta nintama insara kattoliċi bħalu bħalek. Illi jisimgħu xi programm fuq it-television ta' xi ħadd mhux kattoliku. Jew morru f'xi laqgħa ta' grupp li mhux kattoliku. U jgħidilek fader kemm illi mort hemm skopriet il-kelma talla. Għax kont hemm xejn nagħmel mela għalli. Xejn nikkritika l-ħadd għax jista' jkun vera. Jien dejjem li tallem minn għand kulħadd anke mix-xejtan netallem. Tafux tallimt mix-xejtan. Il-perseveranza ma qed qalbu minn ħadd dak. Jibqa' sal-aħħar sakemm huwa hekk. Kieku aħna nkunu bħalu f'din ħaġa, ħaġa tajba. Meta xi ħadd jgħid li jiena m'għadniex fil-Knisja Kattolika, mort fil-Knisja XYZ. Għax hemm skoprejt il-Bibja. Ma ngħidlux għamilt ħażin ta' nagħmel eżamm ta' kuxjenza fuq bħala qassis, bħala patri. Ngħid jien min-nies qed nagħtihom il-kelma talla. X'qed isibu hemm li ma sabux hawn. Għaliex biex nikkundannaw il kulħadd faċli, biex nagħmlu eżamm ta' kuxjenza diffiċli, anke aħna bħala Knisja. U għalhekk eżistijej. Illum l-insara tal-lum jekk mhux ħajkollhom ħajjithom mibnija fuq din, mhux ħajibqa' relevanti hawn ġew. Ħammorru issa għat-tieni qawwa ta' Ġesu. Bil-kelma ħammorru l-qawwa tal-preżenza tiegħu eżistijej. Ġesu waqqaf bil-qawwa tal-kelma mal-tempata, it-tieni ġrajja waqqafha bil-preżenza tiegħu. U nixtieq nkellimkom minn qalbi fuq il-preżenza ħajja ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Nixtieq nibda b'esperjenza fost diversi illi kelli ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Jiena wieħed mill-lieni ma tkollni tal-niżajr. Nemmen ħafna fil-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija u x-xita. Jiena tqajt miegħu. Jekk meta mhux li jeżisti jiena tqajt miegħu. Darba konti qed immexxi laqgħa ta' talb, kont għadni mhix patri għas il-konvent, kont qed immexxi grupp ta' talb. U wara l-estejna ġiet fajla li kienet posseduta, kont qed insegwuha ma' waħed mill-eżorċisti, eċetera, biex nitlu ftit magħha. U konna qed nitolbu fis-sakristija, nisa fejn konna, u diħel minnhom mal-art, kummidi, u rawa, u daw, bil kollox kienet ġewwa fiha. U minnhom qed il-kappellan ta' fejn konna biex iġib is-sagrament. U l-fader kien ġej minn naħa l-oħra, minn ġew knisja aħna konna sakristija. Kif il-fader beda riesaq bis-sagrament f'idejh, minn ġofhom din it-tfajla jinstema l-iktar leħen salvaġġ li tista' tisma' f'ħajtek dal-kliem preċiż li għadu jidru f'idnejja. Neħħi lil dak li għandek f'idejk. Ix-xita ma qalx dik iċ-ċostja, dak persuna. L-impressjoni li ħallet fuq li jeżistijej, tistgħu ma temnunix u l-problema tagħkom biex tiegħi, hija tremenda. Ix-xitan jemmen li Ġesu fl-Ewkaristija aktar minnu minnek. Jiena tqajt ma' satanisti li juruk li jemmnu fl-Ewkaristija. Għamilt żmien jiena kien hemm sitwazzjonijiet fejn anke l-sof Cremona kien ta' xi permessi għall-eżorċiżmu. U nista' ngħidilkom first hand il-qawwa tax-xitan u l-biża' tiegħu mill-preżenza Ewkaristika tiegħu. Però dak li jrid jagħmlilna neħħu l-dak li għandkom f'idejkom, neħħu l-Ġesu minn ħajjitkom, neħħu l-Ewkaristija minn ħajjitkom, dak li jrid jagħmel u f'xi wħud irnexxielhom. Kemm hawn min m'għandux jiġi qerbu jitqarben jisma' l-kelma tal-Alla qatta mill-Qudies. Propju dik il-kelma tiegħu neħħi lil dak li għandek f'idejk, f'wħud irnexxielu jneħħihom. Għatalhom l-Ewkaristija barra minn ħajjitkom eżistijej. Għax fl-Ewkaristija għandna l-ikbar imħabba ta' Ġesu. Madri Teresa kienet tgħid, meta tħares lejn Ġesu msallab, tiftakar kemm Ġesu ħabbek 2000 sena ilu. Imma meta tħares lejn l-Ewkaristija, tiftakar kemm Ġesu jħobbok. Issa, mhux 2000 sena ilu. Il-preżenza tiegħu eżistijej hija tremenda. Ġesu qabel ma waqaf l-Ewkaristija fil-Vanġelu ta' San Luqa, tafu kif jibda r-rakkont, bellezza. Issimgħu kliem Ġesu. Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għajt magħkom qabel ma nbagħti. Jibda mix-xewqa tiegħu. Kelli xewqa kbira, jiena qabel ma nqaddes il-Quddiesa mhux dejjem imma ta' spiss. Nipprova niftakar f'din kelma ta' Ġesu biex nidħol għall-Quddies
Din ix-xewqa mhix xi ħaġa li jien se nagħmel bħala patri u saċerdot. Imma bħala li Kristu wara l-quddies għandu x-xewqa tiegħu li jingħata lina li jibqa' magħna fl-Ewkaristija. Ġesu bilanċ għalik fl-Ewkaristija mazza eżistijej. L-Ewkaristija letteralment hija fil-qalba tagħna. L-mulej baqa' magħna bażla tiegħu libera, għamel lilu nifsu daqshekk fraġli. Nistgħu nobsqu l-Ewkaristija, nistgħu nikkalpestawha, nistgħu nidaw biha. Imma qatt ma joħroġ minnha. Jibqa' hemm. Priġunier tal-imħabba. Ħabsi li qatt ma jaħrab. L-imħabba torbtu biss għalik u għalija. Però xi drabi aħna aljenati. Dil-preżenza ħajja ta' Ġesu fl-Ewkaristija mazza għaliex hija sempliċi li faċilment naljenaw ruħna minnha. Ħajnilkom storja kif vera u li ma nafx ma tista' tkun vera. Kont qiegħed barra minn Malta meta smajta. Darba kien hemm kappillan, mhux il-kappillan tagħkom, illi kien qed jipprepara l-festa ta' Corpus. U timmaġinaw, Corpus Latin Amerika kienet din. Issu bħal Malta qabel narmaw kollox, Corpus alla grande. U waslet il-ħin tal-proċessjoni. Ġew bil-baldakkin, ġew bit-torċi, l-abbatini, kollox lest. Is-sakristan prova jkellem il-kappillan, għallu ħanilek kelma, għallu mhux issa, wara, issa għandix nagħmel, moħħna hawnhekk. Għallu ħanilek xi ħaġa, mhux għal issa għandix nagħmel. U niżlu għall-kuktejhom u din l-isfera ħajda jinċensja. Għallu ħanilek xi ħaġa kappillan, għallu għajtli. Għallu Ġesu mhuwiex fl-isfera. Xi drabi jeżistijaj, nistgħu nkunu hekk anke fil-Knisja, nagħmlu kollox. Kien ħajoħroġ dan l-isfera vojta u laqset jiduna. Aħna jista' jiġri hekk anke fil-Knisja stess, induru naqdu ma' kollox. Ma' kollox. Statwi, pitturi, arti, organizzazzjoni, ma x'inhu l-qalba ta' dan kollu? Immorru pellegrinaġġi fuq Qaddisin u Oqbra u pellegrinaġġi fejn tidher il-Madonna, m'hemm xejn ħażin dwar dan kollu. Imma x'inhu l-qalba ta' dan kollu? Hawn hawn kollox jeżistijej. Hawn! Fil-veru sens tal-kelma. Darba kont qiegħed quddiem is-sagrament biex tkun l-università u ġie ħabib tiegħi avukat. Għatiju ma jemminx. U kien jaf fejn ħajsibni, kont fil-kappella nitlob nistudja. U qabel ma telaq għalli li kelli jgħidli, għalli ħejdil, għalli kieku jiena nemmen li temmen int, naħseb ma niċċaqlaqx minn hawn. Għatiju kelli jgħidli. Kieku jiena nemmen li temmen int, naħseb ma niċċaqlaqx minn hawn. Kieku jiena nemmen vera li dak li bentalla, kif nistgħu nonqos mill-fidi fih? Għalli anke bagħti li jista' jkellmek fil-ħajja. Eżistijek. Imma jiena nixtieq li mill-qalb li neħdu dil-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija bis-serjetà. U l-ewwel ħaġa biex nagħmlu dan eżistijej. Nixtieq nħeġġeġkom għatqarbin bis-serjetà, mhux itqarbin ta' trawwa. Mhux speċjali fi żminijiet jibsa fil-ħajja tagħna. Fi żminijiet meta qalbek ma tistax tistrieħ. Meta anke tħossok qed titlob li għal xejn. Ġesu fil-Ġetsemani iktar ma bata sal-Luqa jgħid talab bħerqa aktar. Mhux nitbedu mill-Qudies, nerżqu iktar lejn il-Qudies biex nirċievu il-Ġesu fl-Ewkaristija fi żminijiet jibsa li nkunu għaddejjin minnhom. Uħud minn ġieli ċerti persuni dak ma fader jiena nitqalbel u ma nħoss xejn. Jiena taf xi kolli qed ngħidilhom. Kemm hawn minnkom li għamiltu xi dieta f'ħajjitkom hawn? Hawn xi ħadd? ħadd m'għamil dieta hawn f'ħajtu? Mela jbrinkom. Inti proset. Meta tipprova tagħmel id-dieta, tirrealizza li dak li hu tajjeb hawn u ħażin hawn. U dak li hu ħażin hawn u tajjeb hawn. Dak li ma jtikx toma huwa healthy. Il-qalil li jtik toma mhu healthy xejn. Ftakru li anke meta nitqarbu nħossuna bla toma, that's very healthy. Dak li ma jtikx toma tħoss li għal xejn, fil-verità qed jibnik sew minn ġewwa fik. U allura importanti jeżistijej, ma nibbażawx il-fidi mhix emozzjonijiet x'inħoss jew x'ma nħoss. Il-fidi hija Ġesu hekk qal u hekk hu. Full stop.
Danu ġismi, danu demmi. Ek għalinna u ekku. Mela eżisti ma neħlux mitqarbin għax jien ma nħoss xejn. It-tieni ħaġa xi ngħidilkom eżisti ejjew nżommu l-qima devozzjoni vera l-Ewkaristija. Xi kuntant kemm literalment weġġawni, tara ċerta nies jitqarblu kif jitqarblu. Nemmnu l-mulejjed fl-iċken farka eżisti. Nemmnuha bis-serjetà. L-istess meta neħku fil-Knisja, konxi tal-preżenza Ewkaristika, jew nitkellmu, niċċaċraw, naraw il-mobile, ismaw ħadd. Anka kif inħejju ruħna biex nitqarblu nċievu l-mulej. Aw żewġ estremi. Aw min xejn, isu qed jirċievi ma nafxiex, l-ebda tħejja ta' xejn, u għaw min skruplus in-naħa l-oħra jiġu l-qudies itqajt ma' nies illi jiġu l-irġiel iktar ma nafx għaliex, jiġu l-qudies u ma jitqarblu qatt. Għax jgħidulek jiena m'iniex denju. Żewġ estremi jeżisti. Mill-għaxk minn skruplu, in-naħa l-oħra. Mentri aħna il-fidi tagħna turina jeżisti, Ġesu ma jiġix għandna x'aħna denji għax jixtieq. Ċertament għandna nippreparaw lil nfusna u speċjali l-qrar fejn għandna bżonn. Imma l-qrar huwa laqa ma' Ġesu mhux passaport ta' tqarbin fejn nifsu. U nixtieq f'dan mument inħeġġiġkom ftit għas-sagrament tal-qrar eżisti. U s-sagrament tal-qrar xi drabi nixtieq insemmi ftit oġġezzjonijiet li ċerti persuni ġieli jgħidulna. Pereżempju, u jiex niġi nqarra għandkom fader, intom ma tħawdux ukoll, intom mhux midinbin ukoll. Ejdu l-verità m'għandhomx għax ngħidu hekk, mhux ovvja. Però ngħidulkom ħaġa. Jiena xewqa tiegħi kienet li nsir tabib, mhux qasis. Illum intqajt mat-teacher tiegħi tal-biology qed hawnhekk għax mill-parroċċja tagħkom. Nagħmlu x'kemm. Inti kieku kellek tagħżel bejn dawn iż-żewġ tubba, il-min tagħżel. Alla ħares qatt immaġina għandek kanser. Għandek żewġ tobba tnejn tajbin f'xogħolhom. Wieħed kellu kanser u fih u l-ieħor qatt marda minn din marda. Il-min tagħżel. Dak li kellu l-marda x'aktarx tagħżel għax dak jista' jifhmek. Is-saċerdot huwa tabib eżisti ta' ruħ tagħna. Għall-grazzja tagħha is-saċerdot huwa mitneb u lilek jifhmek mid-nub tiegħu. Jien miġi nifhmu mid-nub tiegħi, mhux mid-nub tiegħu. Għax aħna l-koll pezza waħda f'din id-dinja. Min mod min ieħor, imma l-koll midinbin. Jien kull ġimgħa nagħmel mezz li kuliner għax l-isbaħ mod biex tqarar in-nies huwa li tmut qarilt. Li tiftakar li tmidna dejjem. Oħrajn jgħidulek imma mhux għal xejn ħamur inqer fader. Naf li ħanerġa' nagħmel l-istess luk li noħroġ minn hawn. Tajba. Jiġifieri inti jekk timrat u terġa' għandek il-garanzija li wara tuħ il-mediċina mhux ħaterġa' timrat. Kemm il-darba ħadna rieħ u ħadna xi panadol jew xi ħaġa. Ma tgħidx, u le ma noħodhomx għax nerġa' nimrat il-quddiem. Le, toħodhom terġa' timrat terġa' noħodhom. L-istess ħaġa, terġa' tidneb irġa' ħadd ma jgħid ma noħux mediċina għax xorta ħanerġa' nimrat xi darba, xorta waħda noħduha, eżisti. Xi ħadd ieħor jgħidlek għax jiena dejjem nhar l-istess. Iva grazzi tal-Alla ma tagħmilx affarijiet ġodda. Mhux hekk. Imma aħna jekk timrad bl-istess mart, x'tagħmel? Għax timrad dejjem bl-istess mart, allura ma tħu xejn, għax dejjem l-istess mart ta' taqbadni intom. Ma nħu xejn. Le, xorta toħodha. Eżisti. Importanti li l-qrar tagħna jkun bħas-saħħa, regolari. It-test tad-demm regolari tmur tagħmlu. U għax tagħmlu regolari taqbad ċerti affarijiet, pressjoni, kolesterol, zokkor, kollox. Meta nqerru regolari naqbdu x'inhu jiġri fil-ħajja tagħna, hemm tirrifletti u tiġi f'sensik. Il-ħnina tagħna fil-qrar eżistijej isli ħadd minna ma jaqta' qalbu. Ħadd minna ma jaqta' qalbu mill-ħniena infinita ta' Kristu f'ħajjitna. Ħadd ma maran Ġesu bit-tnub tiegħu u Ġesu batu lemm. Ħadd. Kull ma rridu ftit umiltà. Dar l-importanti għad il-laqa tagħna ma' Ġesu eżistijej. Is-saċerdot huwa skrina għal Kristu xejn aktar. Imma huwa Ġesu li hu fiċ-ċentru.
Nerġa' ġu għall-Ewkaristija. Ma tqarbin. Kemm hu sabiħ niskopru l-preżenza ta' Ġesu li noqogħdu ftit ħin adurawh. Bħalissa bil-Covid għandna ftit problemi. Però l-adorazzjoni ewkaristika li sibu ftit momenti, anke jekk inkunu mdejqin u mtaqlin. Ġesu għalilna jew għandi. Meta mmorru qudiem is-sakramenti se tmur tixxemmex. Jiena niswied, forsi inti abjad tismara, istir ħamra mhux iswed bħali. Imma ma qudiem ix-xemx biex tgħidilha ħaj, ħutni għamilni xi ħaġa. Tisponi ruħek u tagħmellek xi ħaġa. Anke jekk m'għandekx aptit titlob, drag yourself to pray. Kaxka lilek innifsek quddiem Ġesu sagramentat. U xi ħaġa jagħmel fik anke jekk ma tafx x'inhu jagħmel. Għad xi ħadd minnkom għall-aħħar isqatt, kellu bżonna u jew xi ħadd imur għar-raġġi jiena mit-snin naħdem Mater Dei, San Luqa u ġieli s-Subbrixxejk l-Onkoloġija. Boffa jew is-Samok kif nwissem. X'da ma x'qed tagħmel hawn ħin. Ġejt għar-raġġi fader, għar-raġġi x'toqgħod tagħmel xejn, toqgħod hemm bikwietek. Ma tara xejn, ma tħoss xejn. Però jagħmlu effett fik. Din hija l-qagħda tal-Ewkaristija sistijaj. Noqogħdu hemm ma naraw xejn, dondu l-ħin għaddej għal xejn, imma nibqa' hemm għax għandha effett fuqi. L-Ewkaristija kemm ġraw mirakli biha fl-istorja tal-Knisja. Lourdes isiru iktar mirakli waqt il-proċessjoni ta' Ġesu sagramentat milli nies li jiżlu fl-ilma. L-aħħar mirakli li l-Knisja approvat Lourdes kważi kollha missew mas-sagramenti mhux mal-ilma ta' Lourdes. Eżistijaj. Darba minnhom esperjenza li ngħidilna jien. Kont qed nitlob ma' grupp ta' nies quddiem Ġesu sagramentat kif ħanamlu nhar il-ġimgħa. U ġiet waħda mara li kellha ida paralizzata. U waqt qed nitolbu fuqha minn ġo sagrament ħasset sħana kbira ħirġa għal fuq idea u dak il-ħin stess. Idea reliġjat fuq. Dinja l-qawwa tal-mulej eżistijaj. Fl-Ewkaristija Ġesu ħaj il-qawwa tiegħu ta' hemm. Waħda mara li naf li għaddiet minn żmien ibes f'separazzjoni f'ħajjitha meta r-raġel qabad u telaq, ma setax tikkopja bl-ebda psikologu u bl-ebda counseling. Sakemm sabet saċerdot tar-ruħ, offrila possibilità li tmur tagħmel irtir waħedha ħallilha s-sagrament, tiġġieled ma' Ġesu, tibki ma' Ġesu, tirrabja miegħu u ma ħarġitx minn hemm qabel ma sabet il-paċi f'qalbha wara tradiment li għaddiet minnu. Illum dil-persuna taħdem favur iż-żwieġ waqt li separata. Studjat fuq iż-żwieġ u l-familja waqt li separata. Impenjata fil-Knisja favur iż-żwieġ waqt li għaddiet minn dis-sitwazzjoni f'ħajjitha. U turning point x'kien hemm. Dan hu Ġesu. Eżistieri. Faċli meta tkun imdejja nkisser tiftaħ qalbek u ssib min jinqeda bik. Ħafna minn nies li għaw f'adulterju ma jibdewx għas-sess jew biex jagħmlu adulterju. Miżżewweġ inħossni waħdi, tkellimt ma' xi ħadd fuq waqt bella kafè fuq ix-xogħol, bdejt niftaħ qalbi u nġbidna lejn xulxin. Ma morniex biex nikolna x'naqsmu bejnietna, mort niftaħ qalbi. Ħafna jibdew eżistieri. Mentri aħna għandna eżistieri dil-grazzja kbira. Li hija fidi vera. Però l-pass tal-fidi għamel il-miraklu fil-ħajja tagħna. Għandna bżonn nollu f'bintijaj il-livell tal-fidi u l-fiduċja tagħna f'din preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija Mazza. Tant nies kienu oriġinu għand Patri Pio tal-Pjapi, jiena kapuċċin minħabba fih. Ma Patri Pio kien jgħid iktar faċli li d-dinja teżisti mingħajr ix-xemx. Jekk sidajtu ftit xjenza tkun taf ma tistax teżisti d-dinja mingħajr ix-xemx. Milli mingħajr l-Ewkaristija. Iċ-ċentru huwa ta' kollox. Daw il-qaddisin anke dun George Beka fi żminijietna. L-Ewkaristija kienet iċ-ċentru verament tal-ħajja tagħhom. Għamlu tant esperjenzi sbieħ u qawwijin. Jiena nixtieqkom bil-qalb, anke waqt dan iż-żmien li għaddejjin minnu, anke waqt il-pandemija, jew ma nibżawx. Ma nibżawx nirżqu ta' spiss lejn Ġesu. U fil-mumenti tagħna ħuda drawwa fil-mumenti jibsa, mulej jiena ġejni gran familjak, int preżenti u ħaj fil-verità fl-Ewkaristija Mazza. Fil-verità. Anke jekk ma narakx, anke jekk ma nħossokx, nemmen fik. Ġesu nagħlqu bil-kelma fit-tieni silta li smajna llum. X'qalhom l-apostli meta bil-preżenza tiegħu
daħal fid-dajsa. Għamlu l-qalb, tibżaw xejn, jiena hu. Din hija l-kelma l-Murieri tagħtina sistieri waqt li din naqsmu il-passaġġi kollha li żamlu fil-ħajja tagħna. Għamlu l-qalb, tibżaw xejn, jiena magħkom dejjem u sal-aħħar ta' żmien. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Il-lejli tajjeb, paċi magħkom, kunu berkin, nintaqgħu għada, ċiku magħkom it-talba l-Ispiritu Santu u l-Vanġelu.